Minkejja twissija ċara mill-Kamra tal-Kummerċ u mill-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem, il-Prim Ministru qed jipprova jibqa' jiddefendi l-mossa tiegħu li joħroġ u għall-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri. Robert Tabela qed jiġġustifika l-fatt li Amanda Muscat ma ħadmitx mal-Ministeru għal Għawdex għaliex skontu ħadmet għall-Gvern ta' Malta. Robert Tabela kien qed jagħti kummenti lill-midja barra l-Parlament fejn f'punt minnhom anke ftaħar illi kienu li keċċa lil Amanda Muscat. Iżda qatt ma wieġeb fuq l-eluf ta' euro li daħlet fil-but il-mara tal-Ministru għal xogħol ta' konsulenza illi ma għamlitx. Fil-waqt illi x-xogħol beda jiġi prestat lill-Ministeru għat-Turiżmu, iżda vera kienet impjegata mal-Ministeru għal Għawdex, inti għandek ministeri li jiffurmaw parti minn gvern wieħed. Jiġifieri l-individwa kwistjoni kienet qed taħdem għall-Gvern ta' Malta. Dak li qal Robert Tabela quddiem il-Parlament jikkonferma li l-Prim Ministru se jibqa' jżomm jew lil dawn iż-żewġ ministri illi kisru l-etika u l-istandards tal-ħajja pubblika. Għar minn hekk qed jiddefendi każ ċar ta' serq minn flus il-poplu.